Littri nsibuhom f'diversi għamliet, uħud b'darhom dritt xema, oħrajn b'żaqhom imdendla u oħrajn b'xi bozza fuq rashom. Littri tal-alfabet insibuhom ukoll żgħar u kbar. F'din ir-rokna tal-lum se nħarsu lejn meta għandna u m'għandniex nużaw littri kapitali. Uħud mir-regoli huma bażiċi tant li ħafna minna diġà jafuhom. Pereżempju li littri kapitali għandhom jintużaw fil-bidu ta' sentenza u għall-ismijiet ta' persuni, annimali, postijiet jew oġġetti. Ngħidu aħna Alan u Nadine, Fido u Xummimu, In-Naxxar u San Ġiljan u Apple u Samsung. Littri kapitali jintużaw ukoll għall-ismijiet tal-ġranet mit-2 sal-Ħadd u għall-ismijiet tax-xhur minn Jannar sa Diċembru. Nużawhom ukoll għad-direzzjonijiet tal-irjieħ bħal tramuntana, il-Lvant, nofsinhar u punent. Sitwazzjonijiet oħra jeħtieġu aktar attenzjoni. Ngħidu aħna meta jkollna sentenza f'diskors dirett. Pereżempju, l-għalliema qaltilna l-ewwel is-saħħa. F'dan il-każ kemm l-għalliema kif ukoll l-ewwel huma kapitalizzati. Għandna nikkapitalizzaw ukoll it-titli tal-kotba u ta' pubblikazzjonijiet oħra. Ngħidu aħna id-denfil, Awsalla, jew bejħaltejn. Littri l-kbar nużawhom ukoll f'ismijiet ta' karigi segwiti mill-isem propju. Ngħidu aħna il-Prim Ministru Abela jew il-Papa Franġisku. U meta nużaw kariga sabiex nirreferu għall-individwu mingħajr ma nsemmu ismu. Ngħidu aħna l-isqof. Anki t-titli mqasra jiġu kapitalizzati, bħal meta nirreferu għad-Dott Chris Barbara jew il-Prof Charmaine Gauci. U laqgħet insemmu t-titli mqasra, tajjeb ngħidu li l-istess jott għall-akronimi. Pereżempju WK għal wara Kristu u AIN-MU għall-Għaqda tal-Malti Università. Il-kapitalizzazzjoni nsibuha użata wkoll għall-ismijiet ta' movimenti, għaqdiet u reliġjonijiet, għall-membri tagħhom u għall-aġġettivi mnisla minnhom. Pereżempju, Kattoliċiżmu, Kattoliċi, Kattoliku jew Kattolika u Islam, Misilmin, Musulman jew Musulmana. L-istess japplika għal aġġettivi mnislin minn ismijiet ta' postijiet bħal Ewropej, Awċin u Mostin. U laqgħet nirreferu għal postijiet, irridu ngħidu wkoll li l-ismijiet ta' postijiet preferenza għal ġeografija wkoll jinkitbu kapitali. Ngħidu aħna il-Baħar Mediterran, il-Gżejjer ta' San Pawl u l-Muntanja Everest. Sabiex inkunu nafu nħadmu sew littri kapitali, irridu nitalmu wkoll meta m'għandniex nużawhom. Fil-każ tal-istaġuni u s-sekli, għandna nużaw biss littri żgħar, pereżempju r-rebbija u l-ħarifa u s-sekli 19 u 20. L-istess jott tal-muniti, minkejja li nkunu qed nitkellmu fuq il-kapital, għaldaqstant għandna nikdbu euro, dollaru u lira sterlina mingħajr itri kbar. Fl-aħħar nett, l-ismijiet komuni ta' annimali, ħxejjex u kimiki wkoll iridu jinkitbu bitri żgħar bħal fawrat, sardinell u ċomp. Importanti ħafna li aħna u nikdbu inżommu dawk il-punti f'moħħna. Inkella nispiċċaw nagħmlu taħwida kapitali. Fost il-mijiet ta' idjomi li spiss ikunu fuq fomna, nistgħu nsemmu wħud bħal feta' ħajnejh, wiċċ laskri u abjad silġ. L-idjomi kapaċi jagħtu l-kulur lil-lingwa u jgħinuna nenfasizzaw xi aspett jew ieħor ta' kliemna. Imma x'nafu sewwa sew fuq l-idjomi Maltin? Idjoma hija frażi li tfisser tagħti idea fuq xi ħaġa, u veru. Mhux bħal qawl, ħaġa sħiħa, sentenza sħiħa li turi fema, imma mod ta' kif tiddeskrivi li xi ħadd. Pereżempju, jgħidu pereżempju Alla nsieħ għal xi ħadd twil ħafna, baqa' jikber jiġifieri.
ħafna mill-idjomi għandhom espressjoni figurattiva u xi drabi jkollna bżonn inqedwhom f'kuntest biex narfu li huma idjomi. Pereżempju, jekk nieħu l-eżempju ta' daru mal-ħajt, jekk jiena ma nqedx din l-idjoma f'kuntest, tista' tagħmel sens it-tifsira litterali għax vera jista' jkun hemm persuna li qiegħda dara mal-ħajt. Għandna oħrajn li jekk ngħiduhom mill-ewwel tinduna li hija espressjoni bħal pereżempju rid l-art tiblani. F'din l-espressjoni m'hemmx għalfejn uża l-kuntest għax mill-ewwel malli ngħidha ħaninduna li dik hija idjoma. Għandna oħrajn li juru xebħ bħal pereżempju qisni ħuta barra mill-ilma li nużawha għal persuna li ma tkunx qiegħda komda f'post jew f'xi sitwazzjoni partikolari l-istess bħal mal-ħuta ma tħossix komda barra l-ilma. Xi eżempji ta' idjomi pereżempju qatt ma kilt il-kirxa miegħu, jiġifieri qatt ma konna ħbib tal-qalb. Eżempju ieħor, pereżempju ħadli minn rasi, persuna li tipprova tieħu xi tarif mingħajr ma tistaqsi b'mod dirett. Meta forsi nħossuna beżana jew ftit eċitati ngħidu l-idjoma qalbi tħabbat 6-6. Jew nkella jkun hemm persuna intelligenti jew xi ftit makakka ngħidu dan moħħu jagħtih jew rasu tagħtih. L-idjomi dejjem jiġbdu lin-nies sewwa, dejjem ġew malmin fil-fatt u jiġu malmin fl-iskola għaliex aħna nħossu li kif qed fil-bidu dan huwa l-wirt kulturali tal-poplu Malti. U allura għandna nżommuh u għandna ngħadduh lil uliedna. L-idjomi ma nistgħux ngħidu li qegħdin f'kategorija magħluqa, anzi bħal kull fera oħra mit-tradizzjoni orali jistgħu jinbidlu, tista' tinbidel it-tifsira tagħhom, jistgħu mibqgħux popolari u jistgħu jinħolqu oħrajn ġodda. Biżgħet pereżempju nħarsu lejn il-lingwaġġ taż-żgħażagħ, jekk inħarsu lejn il-lingwaġġ taż-żgħażagħ illum, ħolqu qatt ta' idjomi ġodda li jekk naraw il-lingwaġġ taż-żgħażagħ ta' 50 sena ilu ma kinux jużawhom, kellhom oħrajn u uħud minnhom għadhom popolari u oħrajn le. Pereżempju xi idjoma li qed tiġi f'moħħi li jużaw illum iż-żgħażagħ meta xi ħadd jisker jgħidu sar oqda jew sar patata jew anke sar żibel. Wieħed mill-aktar ġabriet bikrin tal-idjomi Maltin ta' Salvatore Castaldi, imbagħad hemm oħrajn ukoll li ħadu interess f'dan il-qasam bħal Tarċisio Zarb, Karm Fenek u anke Alberta Ġus. Naħseb wieħed minn tal-ewwel li beda jiġborhom barra id-dizzjonarji l-kbar kien il-patri Karmenu Fenek li ipproduċa ktieb illi ntuża ħafna fl-iskejjel u ħafna nies daqsxejn tal-età għadhom malli tgħidulhom idjoma jgħidulek iva kont nistudja mill-ktieb ta' Patri Fenek. Dak sewwa ħafna, imma kien daqsxejn ta' ktejjeb. Imma mbagħad saru ġabrijiet oħrajn. U forsi l-ikbar ġabra nistgħu ngħidu qiegħda llum fid-dizzjonarju tal-Ġużè Aquilina. Lorella kienet f'diffikultà. Kellha tikteb komponiment, iżda ma setax tikkonċentra bl-inbieħ tal-kelb, u meta talbet l-għajnuna tal-ġenju, xorta baqgħet fejn kienet, għax il-ġenju li sabet ma kienx jaf jaqra. Tkellimna mal-awtriċi Rita Saliba u ma' xi studenti sabiex jgħidulna aktar dwar din il-ġrajja ħelwa. It-tfal fl-iskejjel primarja ma naħsibx li huma sposti wisq għall-drammi. Għajra l dik il-ġurnata meta jkun hemm jum il-premjazzjoni jew jum ieħor li jittella dram, però l-isfidi bla dubju huma l-isfida tal-ħin li ħajsir barra l-lezzjonijiet, l-isfida tal-props u affarijiet oħra tekniċi li jsiru biex jittella dram fuq palk. Lorella u l-ġenju li ma kienx jaf jaqra kien ktieb kollaborazzjoni mal-Aġenzija tal-Litteriżmu fejn ħriġna bl-idea ta' dram biex ikun daqsxejn differenti ġeneru ieħor ta' kitba u li jistgħu anke qari qasir u t-tfal li jkunu jistgħu jirrelataw ma' karattru.
Lorella hija l-karattru prinċipali fil-ktieb. Għandha biċċa xogħol tagħmel, għandha komponiment, waħla, ġifieri ma tistax taħseb u ma tafx fuq xi ħadd tikteb. F'daqqa waħda jidħol dat-tifel fil-kamra tagħha libes Trump li introduċa ruħu para l-ġenju tal-lampa u li biex immur lura irid jaqta' xewqa oħra. Malajr tagħtu x'jagħmel biex jgħinha fil-komponiment. Iżda il-ġenju la kien jaf jikteb u lanqas jaqra. Hemm bil-kliem ukoll fid-dram. Dan il-ktieb li huwa aktar dram jista' jintuża b'mod kreattiv. Fih hemm karattri li tfal huma midħla tagħhom, daħħalt karattri mill-ħrejjef li jistgħu jqabblu magħhom, ruhom magħhom fid-dinja tal-lum. U jistgħu jirreċtaw ukoll il-parti, jistgħu jaqraw biċċiet osra, mod ta' qari għal-gost biex tajtek. U tfal huma karattri differenti, hawn min iħobb jaqra mod fit-tul nagħmlu mod, hawn min jippreferi jkun narratur, ġifieri tfal huma stess jibdew jażlu it-tip ta' qari jew il-partijiet li jistgħu jirrelataw magħhom biex tajtek. Lejla Mġarrija ilha ssir minn aktar minn 35 sena u kull sena jagħmlu reċta żgħira u sentejn ilu r-reċta kienet fuq Lorella u l-ġenju li kitbita Rita Saliba u bekk tajjart nidħol fiha u konna niltaqgħu kull ġimgħa biex nipprattikawha. Jiena kont il-sbejħa riqda. Jiena kien ġobni għax nista' nirrelata ħafna ma' Lorella u il-mod kif irreat ma' dal-ġenju. U ħassejt li kien ktib tajjeb ħafna għall-età tiegħi. Fihsibi li niktab iktar drammi u l-iktar b'mod li jkunu interattivi ma' tfal għax sibtu ġenru interessanti ħafna. L-esperimentazzjoni bil-kliem u l-ħsejjes hija fil-qalba ta' Fastidju, proġett mużikali ta' Nigel Baldacchino li laħaq il-qofol tiegħu bit-tnedija ta' album bl-istess isem. Jiena kont prinċipalment naħdem fl-arti viżiva u xtaqt nibda proġett mużikali mingħajr ebda training mużikali, etc. U bdejt inkellem nies biex forsi nibdew xi ħaġa ta' mużika speċi. Bdejt nipprova nesperimenta nara kif nista' nesprimi xi ħaġa mużikalment u bdejt inkellem il-dak u l-ieħor u eventwalment waqa' kollox taħt il-kappa ta' Fastidju essenzjalment. Fastidju bħala tematika iktar tipo ambigwa, essenzjalment tiddeskrivi state of mind iktar milli xejn. Darba kont smajt il-xaħat jitkellem fuq il-mużika ta' Scott Walker u ddeskrivija bħala xi ħaġa li qisek tisma' bil-lejl meta jkollok id-deni u qisek ma tkunx taf jekk tkunx qiegħed rieqed jew mqajjem u jkun hemm dik l-intensità qisha. U issa baqgħet f'moħħi u naħseb b'xi mod kont qed nimbotta lejn dik id-direzzjoni qisu. Qatt ma poġġejt bil-qiegħda u qed irrid nikteb bil-Malti, għalija ma kienx prerogattiva, il-lingwa ma kienx prerogattiva f'dak li kont qed nagħmel. Fil-fatt Fastidju hemm diski kemm bl-Ingliż u kemm bil-Malti. Hija iktar kwestjoni ta' x'kien l-ewwel spunt essenzjalment. U kien hemm każi fejn l-ewwel spunt kienet lirika Maltija, kienet
kienet xi frażi bil-Malti li kelli f'moħħi u mxiet minn hemm. Li twarrab sommola jieħu sura ta' tifel tieħilhom u Bħala fastidju ġejna fix-xena tipo wara il-brikkun li ta' tgħid. Jiġifieri għalija ma kienitx il-ħaġa ta' qed niktbu bil-Malti u qed nagħmlu statement li niktbu bil-Malti kif ħadd intlaqa l-mużika tagħna għax bil-Malti. Illum il-ġurnata nemmen li speċjalment illum il-ġurnata meta għandek bands bħal Brodu, bħal Dune, bħal Brikkuni, bħal oħrajn li jiktbu bil-Malti li bażikament qed nagħmlu statement pjuttost ċar li il-Malti hija lingwa oħra, hija lingwa tagħna li nitkellmu u naħsbu biha. Ġifieri hija waħda mill-lingwi li nużaw biex nesprimu rwieħna. kelma ta' raġel antik u ismani sew ta' skjaf li jien ħankelmek tagħtix każ ir-rieħ. Il-kol kemm aħna għandna ġewwa fina tifel jew tifla mimlija fantażija? John Bonello huwa wieħed mill-kittieba Maltin li jarfu jgħaddu mill-ħolma realtà billi ħażżes stejjer ta' ħolmu ta' stajjil ewlieni fosthom permezz ta' triloġija Il-logħba tal-allat. Il-fantażija huwa ġeneru ta' letteratura li jinkludi fih avventura, azzjoni, iżda fuq kollox element ta' seħer dak li jagħmlu apparti minn letteratura oħra, minn ġeneri oħra. Insibu ħafna wkoll sitwazzjonijiet li nistgħu nsejħulhom ftit impossibbli, ispirati ħafna drabi mill-immaġinazzjoni tal-bniedem. Meta qed ngħidu impossibbli, ġifieri pereżempju għandek karattri, poteri sopranaturali jew sitwazzjonijiet fejn il-probabilità li jiġru fil-ħajja reali huma ftit. Peress li jiena dejjem rajt kodba għal tul ta' snin f'dak il-ġeneru, pereżempju l-ktieb favoriti għaj dejjem insemmi huwa The Lord of the Rings u The Hobbit ta' Tolkien, imbagħad hemm The Wheel of Time ta' Robert Jordan li huma kodba vasti ħafna li esploraw dinjiet vasti. U dawn it-tip ta' kodba ġaluk timmaġina, ġaluk tistaqsi, hemm ħafna misteru fihom. U jien xtaqt li nagħmel din il-ħaġa wkoll imma bil-Ilsienna, bil-Malti. U bekk bdejt nikteb il-fantażija. Jiena ktibt triloġija fil-ġeneru tal-fantażija jisimha L-logħba tal-allat. Huma 3 kodba li jirrakkontaw il-ġrajja ta' 3 żgħażagħ li jsibu mezz kif mid-dinja tagħna jgħaddu għal dinja oħra parallela bħal tagħna, però fejn l-affarijiet jiġru mod ieħor milli jiġru hawnhekk. Din it-tielet qamar l-ewwel ktieb ta' din is-serje jintroduċina mal-karattri u fil-fatt insibu dali għadni kifet kif it-tfal jirnexxilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra. Waqt li t-tieni ktieb l-aħħar ħolma joħodna lura għal x'ġara qabel. Din hija tip ta' għanitek plot device li siba ħafna fil-ġeneru tal-fantażija fejn inti tilab ħafna bil-żminijiet differenti. Fil-waqt li mbagħad it-tielet ktieb, is-sitt taħwa jikkonkludi l-istorja kollha. Bit-tieni u t-tielet ktieb irbaħt ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb li huwa inkoraġġanti ħafna li taf li ġeneru daqstant li mhux daqshekk popolari xorta jista' jikkompeti ma' ġeneri oħra. Apparti din it-triloġija li għadni kif semmejt, għandi wkoll serje oħra li għadni kif bdejta, pubblikajt l-ewwel ktieb fiha, jisimha Dystopja bħala serje u l-ewwel ktieb jismu It-Tar. Hija tip ta' fantażija differenti, din id-darba kif jisimha serje huwa ġeneru li jistejjaħ distopjan li huwa bejn fantażija bejn fantaxxjenza imma normalment huwa dejjem irrakkontat f'dinja f'ambjent fejn
aħna ma nixtiequx ngħixu, il-kontra ta' utopja fatti. Kien kważi dala mal kollox meta t-tifel u sħabu l-fittiexa l-oħra fl-aħħar waslu lura fil-post fejn kienu jgħixu. Binja enormi fuq il-quċċata tolja imdawra bil-fdalijiet ta' raħal imdaqqas. Raħal imkeffen fis-skiet. 3 bibien enormi f'dik li kien fadal minn faċċata majestuża kienu jipproteġu dik il-binja li xi darba kienet issebbaħ iċ-ċentru tar-raħal. Ħafna snin qabel, it-tar preżenti u ftit anqas minn 400 ruħ sabu kien f'dak il-post u għamluh darhom. Qabel dak iż-żmien taħt it-tmexxija ta' tarijiet oħra, in-nies fih dan ix-xirka kollha ta' Tartaris kienu jgħixu qishom nomadi, iħufu minn żona l-oħra mingħajr qatt ma jieqfu mkien għal tul ta' żmien. Kienu jdumu biss iż-żmien li kien hemm bżonn biex ifittxu l-ikel f'żona partikolari imbagħad jimxu għalli jmiss. Kienu jgħixu fil-biża' tal-baruni u l-ġgajta feroċi tiegħu. Għalhekk kienu jiċċaqalqu minn post tal-ieħor bla waqfien biex l-dewwa tagħhom ma jirnexxilhomx jiskopru fejn qegħdin. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.